L-organizzazzjoni Amerikana Freedom House tat punteġġ li ferm ta' 90% lil Malta fi tħaddin tad-demokrazija, iż-żamma tas-saltna ta' dritt u l-governanza. Rapport internazzjonali ta' din l-għaqda faħħar is-saltna ta' dritt f'pajjiżna hekk kif Malta ħadet punti massimi fl-indipendenza tal-ġudikatura. Il-Freedom House tgħid ukoll kif il-ġudikatura qed titħalla taħdem mingħajr intħil. Fil-fatt hawnhekk ukoll ingħataw punti massimi. Il-punteġġ ta' 90% għal pajjiżna huwa ferm aħjar minn pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Fost l-istati membri li kisbu punteġġ baxx fi tħaddin tad-demokrazija hemm il-Bulgarija, l-Ungerija u l-Polonja. Tal-ewwel huwa pajjiż li ngħata punteġġ ta' 78%. Dan huwa wieħed mill-pajjiżi li l-Ewroparlamentari Nazzjonalisti jiddefendu iżda mbagħad jieħduha kontra Malta dwar is-saltna ta' dritt. Fil-fatt, Mezzola resqet riżoluzzjoni meqjusa bħala skandaluża kontra dawk li ħarġu jipprotestaw fil-Bulgarija. Id-dimostranti fil-Bulgarija protestaw kontra l-Prim Ministru għall-pajjiż Bojko Borisov li ġej mill-grupp tal-Partit Popolari Ewropew wara li fuq Borisov ħarġu allegazzjonijiet dwar ħażil ta' flus. Pajjiż ieħor fl-Unjoni Ewropea li Mezzola u Kaza qabżu għalih u mill-aqda Freedom House ġie nnutat kemm għadu lura fit-tħaddim tad-demokrazija hemm l-Ungerija, punteġġ ta' 69%. Il-ġimgħa l-oħra ġie żvelat kif Roberta Mezzola u David Kaza ma ffirmawx ittra formali ta' pressjoni sabiex il-partit tal-Prim Ministru Viktor Orban jitkeċċa mill-grupp tal-Partit Popolari Ewropew. Fil-fatt il-partit ta' Orban telaq min jeddu mill-grupp li jifforma fih ukoll il-Partit Nazzjonalista. Pajjiż ieħor Ewropew li ma kisibx punteġġ xieraq fit-tħaddim tad-demokrazija kien il-Polonja. Ftit tal-jiem ilu, il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja sab li r-riforma fil-ġudikatura fil-Polonja tikser il-liġijiet Ewropej.